Chelsea 3, Newcastle 2. Insellem il kulħadd. Kienet rebħa importanti. Alla voljena li ma konniex tajjeb. Is-soltu irbaħna bl-individuals, jiġifieri player jagħmel dak il-gowl mix-xejn, mhux għax il-filosofija tajba jew sistema tajba, però jekk kellu jirbaħ tim kien aħna. Konna aħjar minn Newcastle overall. Jekk kien hemm tim li waqt il-logħba tħoss li ħajskorja kien aħna. Issa bħala line-up ma tantx tgħid affarijiet għax kien hemm ħafna injuries. Kien hemm Colwill, Chilwell neqsin, jiġifieri Gallagher lagħab imma nemmen li ma kienx 100% jien. Ma nafx għalfejn lagħbu, imma issa ngħaddu għalihom iktar tard. Il-formation kienet 4-2-3-1. Petrovic, Gusto, Chalobah, Disasi u Cucurella, reġa' daħal wara 3 xhur injury, l-aħħar jilgħab f'nofs Diċembru. Nofs ground is-soltu Enzo u Caicedo, double pivot li naqra flimkien kif dejjem qegħdin joqogħdu iktar mhux qabel ma kienu hemm issa qegħdin ħafna aħjar flimkien. Gallagher qudiemhom Palmer u Raheem Sterling u Nicholas Jackson. Ovvjament ma tantx ġoġbitni l-line-up jien, però tifhem ukoll jekk hemm l-injuries ma tista' tgħid xejn. Għal-volja xtaqt li jibda Mudryk flok Sterling, imma se ngħaddu għalli aktar tard. Bħala logħba skurjena mill-ewwel, kellha ċans tajjeb Palmer qassam il-Gusto. Gusto crossja Dan Burn ta' Newcastle klirja ħażin ta' xut Palmer u flik Jackson, issa kien xi jaf biha jew le imma jidher Jackson li kien jaf x'qed jagħmel u skurjena ma xejn. Mbagħad minn hemmhekk mhux waqafna ma jisna bdejna nikkontrollaw aktar il-logħba għax in-Newcastle bdew jippressaw ħafna l fuq. Li għalina dik tajjeb għax aħna meta tim jiddefendi hemmhekk jibda trabil, imma meta tim joħroġ jilgħab nkunu ħafna aħjar. Kellhom iċ-ċansijiet tagħhom Newcastle, però fil-verità nkun onest l-ewwel ħaf mhux li ħajskoljaw jiena xert ma kellhomx tret li tgħid bdew jitilfu ħafna l-ballun. Livramento kien tajjeb li huwa akkademja ta' Chelsea dak, neħħejna ieħor. U mbagħad lejn l-aħħar tal-ħaf għamlu kumment Gusto u Chalobah, l-ewwel Gusto mar il-ballun mar lura daħal ġol players, ma nafx prova jagħmel jien. U mbagħad Chalobah l-istess ta' header flok li rjaħ prova għadda tilfu. U Bruno Guimaraes ta' Newcastle ta' trubol tajjeb lil Alexander Isak ta' Newcastle li minn hemmhekk Disasi sa li għamilna aħjar imma għamel finish tajba li Petrovic ma kellux ċans. U xi muta wara skurjajna però kien offside u kellna ċans tajb qabel halftime eżatt ta' Sterling li ma xi prova jagħmel u xut jeġol goaler. U tintem l-ewwel ħaf u jiena mbagħad hemmhekk qed ħan nitilfuha għax fit-tieni ħaf aħna xi jumejn bdejna klassifika tat-tieni ħaf aħna din xi 18 post jew 17 jekk mhux se jiżbal xi ħaġa jekk imma l-isfel. Ġifieri diżastru t-tieni ħaf. U l-istess ħriġna xejki, però mhux li tgħid għax in-Newcastle għalija mill-bieraħ ma nafx ma nux tagħhom, però dis-sena mhux qed narhom 100% laqqas. Kellhom ċans tajjeb tal-mirror, ġab sejf tajjeb il-keeper Petrovic. U iżna kienet logħba hekk jisu tindum eżempju l-ħadd differenza bejn Liverpool u City. Tara ġixtimiet ta' klassi, laqgħu ġixtimiet tad-dinja li jgħin. U għaw ġifieri flimkien mal-Inter u hemm ir-Real ukoll, imma ġifieri qegħdin hemm. Imbagħad tara Chelsea Newcastle tibda tgħid ara x'livell baxx qed tara għax ġifieri dak il-konfront dirett għalija jien 6-pointer, x'inti meta jkun konfront hekk apparti li 3 punti tkun ħadd 3 punti lir-rivali tiegħek li aħna Newcastle dissa qed nispiraw li mqar nkunu Conference jew Europa League. U mbagħad qisna bdejna nikkreaw iktar iċ-chances, kienu ħafna slop in-Newcastle, bdew jitilfu ħafna l-ballun. U ovvjament aħna l-aqwa plejer tagħna
li dejjem jivvinta xi ħaġa mix-xejn huwa Cole Palmer li għamel goal stupend taħt pass tajjeb Enzo between the lines u faqa xut tajjeb Palmer. U għalhekk qed ismani 2-1 ma nħoss li għandna infottu wassal logħba għax il-momentum jien għandna. Però 2-1 għad minti safe, speċjalment tkun iżomm ma' Chelsea għax tħoss qalbek ħa toħroġ dik dejjem. Kena ċans tajjeb ftit wara, 30 sekonda wara ġifier kif do daqqa Newcastle taw long cross u bannhom kontra-attakk, flik jaħta Jackson ġu waħdu Sterling u ma nafx kemm laqqas din għoddhom, però ġu waħdu dis-sena ma nafx kemm il-darba Sterling u x'kombinazzjoni dejjem kien hemm Palmer ħdieħ u ma tgħidulux u l-istess ġobnej waħedhom ma tgħidulux ħadd jaqqada tref il-ballun se mhux tref il-ballun ma skurjax. U dak 3-1 game over u relax. Mbagħad jinqala Sterling u jidħol Mikhailo Mudryk fi 71 minutes u x'indaħal Mudryk mill-ewwel ura qisu se jagħmel. Għax imbagħad ftit wara għamel gowl tal-bliħ. Vera l-finish seta' jkun iktar b'saħħtu, però l-gowl tiegħu kien on target. Għamel gowl tal-istampi li kieku għamlu plejer ieħor probabbli naf kemm tafgħu fuq mala Mudryk għandu dik it-tabu li huwa flop, allura meta jkun ħaqqu l-proset ma ntulux. Mhux jiena u minnu meta plejer ħaqqu proset intihulu. Mbagħad lejn l-aħħar daħal Cesare Casadei flok Moises Caicedo, flok Cole Palmer u daħal Chukwuemeka flok Nicolas Jackson li Casadei daħal tajjeb u anke Chukwuemeka. U lejn l-aħħar għamel żball Cucurella u għamel gol tajjeb jekk minn issejjer żball ma nafx hekk hux Hayden dan Newcastle jew Murphy naħseb u għamel gol tajjeb għal xogħol tajjeb faqgħu Petrovic ma kellu l-ebda ċans iġibu u l-logħba tintemmem 3-2. Għal għal l-aħħar 5 minuti kifet konna ħamutu soltu storja kieku qatt nagħlqu logħba u noqogħdu relax. Fuq il-players Petrovic ma kollux tort fil-gows u l-bqija meta ġab safe li kellu jġib da Gusto player eccellenti tal-ewwel żball tal-gowl huwa right back vera tajjeb ma nafx minn fejn sabuh da għax naħseb issa qed naraw ċertu frott tal-plejers li naħseb ma xtawx black dodge. Naħseb vera long term project imma jew mbagħad ngħaddu għalih aktar tard. Li ħana għandi kumment fl-aħħar li ma ġobniex li tkellem is-CEO ta' Chelsea kif tkellem ma dik issa ngħaddu għalih aktar tard. Center backs ċalabaħ disasi tal-ewwel żball l-ewwel gowl ċalabaħ il-bqija kemm disasi u kemm ċalabaħ meta kellhom aerial threat ġifieri kienu tajbin anke b'saqajhom u bir-ras ġifieri ma kienx hemm xida. Cucurella l-istess qis lilu 3 xhur barra ta' dak l-iżball tal-gowl il-bqija kien sod, Cucurella nafu x'inhu jaf jiddefendi l-bqija daqshekk ma jdik xejn iktar. Nofsi ground Enzo Caicedo meravilja tnejn huma li naħseb mingħajrhom jien għalkemm huma żewġ players il-kontra li jgħidu flok overrated, underrated għax mingħajrhom aħna maħna xejn, ovvjament il-loġika tal-lum jekk inti 100 miljun trid tagħmel 10 goals kull logħba li mhix realistika. Tapprezzhom jekk tarhom kull sekonda bħalma narhom jiena u min iżomm ma' Chelsea. Palmer għax biss ħanejn fuqu li ngħid li naħseb is-City għamlu żball enormi għax bargain 40 miljun tqis il-prezzijiet tal-lum. Skorja 13 goal u 8 assist jekk mhux ser żball overall all competitions. Gallagher naħseb Pochettino għalli kellu virus il-ġimgħa, ġifieri ma nafx għalfejn lab jien. Delli kien għamel xogħlu ma m'għamilx dak il-ġirijiet dak il-pressing, Delli naqajjed il-ġisem tiegħu, imma xorta tagħna. Ġifieri biex tara da ma kienx fit u xorta kemm mhux ħażin. Jackson għalija naħseb waħda mill-aqwa bit l-għamel il-bieraħ. Issa tirranġa ħafna l-hold up play, il-link up play li dejjem kellu tagħmel s-sektar logħba b'logħba jekk mhux ħażin, mhux għall-gowl għax il-gowl ifhimni, però il-flick li jagħmel l-Sterling kellu jagħmel. Għamel gowl offside vera però l-finish tajba l-hold up play tajba ġifieri Jackson jaf fil-qudiem. Jiena onestament xorta ma narax bħala striker imma ma tistax tgħid forsi. Dis-sena ġandu 12 gowl jien nemmen issa għandina jkun ħafna aħjar. Sterling diżastru. Huwa plejer li ġobni ħafna jien nħobbu minn dejjem meta kien anke mal-Liverpool ma' City, però nemmen li
kemm hu kemm Diego Silva ma jistgħux jibqgħu jilagħbu. Fis-sajf inneħħih il-Sterling kontra qalbi, però nemmen li anke tarah mhux laħaq ma' sħabu, l-intensità anke ma joħroġ hu, it-tim isu ikollu dak il-gear iktar. Bih ikunu slow, ma jilħaqx magħhom anke ballun idum bih jitilfu, ġieli tuħ pass jew tistennih joħdu l-right back jew whatever center back minn ikun fuq jew il-midfielder, jiddependi. Ġifieri kontra qalbi u nkella tħalli hemm però ma tistax tibdih. Ġifieri issa fuq substitutes Casadei daħal tajjeb, rebaħ ħafna bl-għalem, però kull ma daħal ġifieri 5 minutes, però jien nemmen li dak huwa tifel tajjeb. Ċuku anke l-istess daħal ftit 3-4 minutes, però ma kienx ħażin laqqas bidi qas waqaf jippressa. U Mudryk issa daħallitu għall-aħħar għax dan naħseb jiena huwa play li pasta żata li mhux qed jilgħab, speċjalment meta tara l-wingers tagħna kif qed Sterling mu jagħmel xejn, Palmer ovvjament untouchable ma tistax taqalgħu, però Mudryk għandu jilgħab il-bieraħ daħal u naħseb jiena qed jalqaħal dejjem Mauricio Pochettino, ma nistax nifhem jien kif tagħmel jilgħab. Kull meta jilgħab Mudryk dejjem jagħmel impatt, ġifieri da ma hu l-ebda plejer jekk toqgħod iddaħħlu 10 minutes, 20 minutes ħajtik skemmitik ħadd ieħor u meta tara kemm jilgħab Sterling it-triplu ta' Mudryk ġiex gows iktar minnu ġifieri tinduna mbagħad il-level ta' ġiex players. Jiena Mudryk nagħmel ħares il-player kbir, ngħidha bil-qudiem, jaf ikun żbaljat, jien nagħmel li mhux qiegħed magħna illum kulħadd qiegħed kemm hu tajjeb, però ħabba l-price tag dik fottitu daqsxejn, però dis-sena ura li meta ingħata ċans dejjem kien tajjeb. Issa qed nistenna li jibda mal-Leicester. Jekk ma jibdix mal-Leicester nibda ngħidha għandu xi ħaġa għalih il-coach Pochettino, ġifieri. Mill-bqija fuq il-coach ifhimni m'hemm xi tgħid, l-istess għandna bla sistema bla xejn, il-gowl saru fuq individwali, ġifieri. Imma jidher li ċertu players improvjaw ħafna u jisom qegħdin id-development tajjeb issa hekk mhux mill-coach. Insomma tieħi proċess ċorta xejn il-coach hemm però mhux hu biss ovvjament inti tilgħab dejjem flimkien ħadd improvja. Jien mill-bqija dak kollu min-naħa tiegħi. Nfakarkom li dan il-video ħajkun fuq YouTube. U l-logħba li jmiss mal-Leicester nhar il-Ħadd quarter finals tal-FA Cup. Inservilkom u lejl it-tajb lil kulħadd.